Ta' kuljum Dunant Sejkel jiltaqa' ma' numru ta' problemi soċjali li jdur madwar il-problema tal-faqar. Waqt Breakfast News kwota mill-aħħar ċensiment biex jikkonferma r-realtà hemm barra. Għaw 8930 m'għandhomx biex ikollhom il-misħun fid-dar. U għaw 4720 bla magna tal-ħasil, washing machine. Naħseb jina l-lum, jekk tajli li m'għandekx daw l-affarijiet, insejjaħlek fqir. Sostna li jekk ikun hawn nuqqasijiet fl-aktar affarijiet bażiċi minħabba l-faqar, il-gvern ikun falla l-kollox. Mhux biżżejjed tolli l-pagi jew da, il-gvern irid jiggarantixxi. U jiggarantixxi li jkun hawn kull persuna, kull familja, ikolla dar deċenti. Dik tkun garantita. Li jkollha skola biżżejjed. Li jkollha paga biżżejjed u saħħa ikkurata. Dunant qal li f'pajjiżna l-gvern qed ifalli milli joffri servizz tas-saħħa ta' kwalità. Hemm bżonn li l-isptar tal-gvern ikun l-aqwa sptar. U għandu biex ikun l-aqwa, għandu nies kwalifikati, mhux veru. Imma imbagħad irid jimmaniġġa tajjeb b'tali mod illi m'għandek bżonn tmur tħallas il-belli liri għand il-privat, bħalissa hekk qegħdin. Dunant Sejkel ikkwota wkoll statistika ppubblikata mill-Caritas fejn fiha ħareġ li 60% tal-kappillani Maltin u Għawċin jemmnu li fil-parroċċi tagħhom teżisti problema kbira ta' faqar. Iktar minn 60% tal-kappillani għaluli iva fil-parroċċja tagħna għaw il-faqar. Minnaħa l-oħra l-kellim laburista tal-konsumatur Dr. Michael Farrugia sostna li l-istatistika turi li pajjiżna għandu rata tal-għoli tal-ħajja ħafna aktar għolja minn dik ta' pajjiżi Ewropej. L-għoli tal-ħajja f'pajjiżna huwa fost l-ogħla fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea huwa kważi 50% ogħla mill-medja fl-Unjoni Ewropea.